Kien xokk kbir, ma stajtx nifhem x'irid jgħid biha. Dawn kienu l-ewwel sentimenti ta' Ruth Mikallef, li ftit ta' snin ilu għaddiet mill-esperjenza fejn bina qalilha li huwa trans. Ħafna importanti għax ovvjament lilhom ħantuhom għajnuna kbira. Aħna jekk huma ma jħossuhomx komdi d-dar, ma ħajħossuhom komdi mkien. Aħna bħala ġenituri nġibuhom fid-dinja imma mbagħad irridu ngħinuhom jgħixu ħajjithom. Ruth qalet li huwa importanti ħafna li l-ġenituri jfittxu l-għajnuna biex ikunu jistgħu jifhmu lil uliedhom. Tenniet li s-sosten tal-ġenituri huwa kruċjali. Issa jekk aħna ħanoqogħdu nirribellaw kontrihom, daw ħajamlu xi ħaġa li ma nixtiequhiex, bħal daw ikollhom anke ħsibijiet ħżiena ħafna bħal innaf suwiċidju jew ma jridux jgħixu aktar għax ovvjament jiena nipprova npoġġi kieku jien komda ħafna bħala mara. Kieku jiena ġejt f'ġisem ta' raġel, kif ħanħossni? Ma naħsibx li nkun komda, għax inti minn inti ġewwa, mhux minn inti kif inti barra. Minkejja li ħafna jistgħu jsibuha bitqila biex ikunu jistgħu jifhmu minn xi xaddejjin uliedhom, hija spjegat li kulħadd irid ipoġġi lilu nnifsu fis-sitwazzjoni tagħhom u jagħti il-ġenb perċezzjonijiet li jista' jkollu. Ħafna minn ma jifhimx x'inhi s-sitwazzjoni bħal anke nies tal-familja jgħidulek imma di gej, le m'għandux x'jaqsam. Li tkun gej huwa ħaġa, li tkun trans huwa kompletament ħaġa oħra. Però kien hemm anke każijiet fuq xogħol li forsi xi klijenti jitkerħulek naqra għax jgħidulek taf kif di waħda minn dawn li jew minn ma jifhmekx li jgħidlek qed tgħinna tsir tifel. Mhux il-każ, assolutament. Lil Ruth iltqajna magħha meta ġie ffirmat ftehim bejn il-Fondazzjoni Maltija l-Ħarsien tas-Soċjetà u l-Malta Gay Rights Movement. Bħalissa din il-fondazzjoni qed tlaqa' fih dan Rainbow Families Network fejn familji ta' persuni LGBTIQ jiltaqgħu u jgħinu lil xulxin fid-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. Minkejja l-qabża l-qudiem li saret fl-aħħar snin favur persuni LGBTIQ, Ruth sqarret li fid-dinja ta' kuljum bħala xorta tiltaqa' ma' sitwazzjonijiet ta' inġustizzja fil-konfront tagħha u ta' bina. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.